kandidat għallejla li huwa Chris Saġus. Fejta qabel kien kandidat ġdid, issa għandna kandidat biex ngħidu veteran li joħroġ fuq it-tieni u t-tielet distrett. Chris, inti ġej minn toħroġ fuq pajjiżi biex ngħidu hekk li jaraw ir-realtà xejn sabiħa tal-ħajja. Persuni li forsi joqogħdu in-naħa ta' fuq ta' Malta ma jistgħux jimmaġinaw meta jaqraw fuq ċertu sitwazzjonijiet, ċertu problemi soċjali, jgħidu dawk mhux huma ġabuhom fuqhom innifisom u ma jridux jemnu li ċ-ċirkustanzi tal-ħajja xi kultant iwasslu ċertu nies anki għall-faqar kif insibu pereżempju fit-tieni it-tielet distrett. Inti dawn huma realtajiet ta' kuljum għalik. Tista' tgħidilna xi ħaġa dwar dan? Grazzi. Iva, kif qed inti, jiena ġej mit-tieni distrett ngħix fiċ-ċentru tal-Kottonera fejn għadek kif qed inti għal ħafna meqjusa bħala ċ-ċentru tad-diffikultajiet. Naħseb in-nies ta' dawk in-naħat qatt ma dejjaqna naħbu li iva għandna d-diffikultajiet. Però tajjeb li ngħidu li d-diffikultajiet ma jinsabux f'dik il-parti ta' Malta biss. Hemmhekk forsi għandna konċentrazzjoni u jiena ngħid id-diffikultajiet li għandna jiena nattribwihom lejn gvernijiet differenti. Mod partikola da' gvern fejn dawn in-naħat imlihom każijiet soċjali, b'diffikultajiet soċjali, b'problemi li l-gvern ma takilhomx. Jiena nemmen li ċ-ċavetta tal-futur hija l-edukazzjoni. U dawk in-naħat jekk ma waqgħu. Dawk in-naħat jekk ma waqgħu xejn flura waqgħu fl-edukazzjoni. U jiena minn hawn insellem il-għalliema tax-xogħol kbir li jagħmlu. Għanna l-liema dedikati fit-tieni distrett jagħmlu ħafna xogħol tajjeb. Jiena ta' kuljum niltaqa' ma' ħafna minnhom għaliex jgħaddu minn quddiem fejn naħdem jiena u nitkellem magħhom. U iva jagħmlu ħafna xogħol tajjeb, jagħtu l-impenn assolut tagħhom lejn it-tfaltana, imma hemm id-diffikultajiet li sfortunatament jeżistu f'dawn in-naħat. U jiena ngħid għaliex wara 25 sena ta' gvern nazzjonalista fejn niftaħru kemm investejna. U nieħdu pjaċir meta naraw in-numru ta' żgħażagħ fl-università jiżdiedu. Jikbru sena wara l-oħra u jiena li ġej min-naħa t-isfel ta' Malta ngħix fil-Kottonera. Nieħu pjaċir meta nara tfal tal-ħaddiem ħaddiema bħali. Uliedhom jaslu, jiena uliedi waslu fis-skola tal-gvern fiċ-ċentru tal-Kottonera. Huwa sodisfazzjon meta jien nidħol fid-djar tan-nies bħalissa tinżur ħafna nies fit-tieni distrett u nara żgħażagħ fir-ritratti on graduation day. U dak huwa l-ikbar sodisfazzjon li tħoss persuna ġejja minn dawk in-naħat. Allura mbagħad dan in-nuqqas edukazzjoni mbagħad jiġi riflessu wkoll fl-impjiegi. F'dawn in-naħat għandna l-iktar impjiegi bażiċi, impjiegi li jħarsu l-inqas, impjiegi ħafna bidhom bil-prekarjat li aħna se nkunu qed niġġieldu. Il-wegħda tagħna hija li aħna se niġġieldu x-xogħol prekarju. U naħseb u importanti li lokalitajiet bħal dawn fejn imbagħad għandna l-ikbar ammont ta' nies jirreġistraw għax-xogħol u għandna l-ikbar problemi kif qed int. Hija dan il-gvern ġdid se jkun qed jiġieli dawn id-diffikultajiet sabiex dawn in-naħat li għal dal ħafna snin tħallew lura u ma mxewx ma' lokalitajiet waħda oħra taħ dan il-gvern iva jimxu l-quddiem dak li tilfu jiġibuh u jkun jistgħu jgħidu li huma qed jgħixu ħajja għandhom livell ta' ħajja tajxin bħal partijiet oħra ta' Malta. Grazzi Chris Saġus, kandidat fuq it-tieni u t-tielet distrett. Chris semma l-edukazzjoni propju l-aħħar suġġett li kont se nittek li għal. Jiex kuljum qed ir-realtà ġifieri Chris huwa istituzzjoni proprju praticament Bormla u jgħixha kuljum u naf kemm dak li qiegħed jgħid iħossu hija xi ħaġa ta' kull ġurnata. U aħna għalhekk ukoll semma l-itfal tiegħu tifla ta' Kristija notarja u avukat, insejt eżatt jekk hux notarja u avukat, u kif qalu miċ-ċentru ta' Bormla, mill-iskola tal-gvern, bid-diffikultajiet kollha li seta' sar, kibret, ffjorexxiet, iggradwat, imxiet il-quddiem fil-ħajja tagħha. U aħna din irridu nagħmluha storja ta' suċċess komuni fil-verità li jwessawha kemm issa jkun. U hawnhekk tidħol ħafna il-pledge tagħna tal-garanzija żgħażagħ tal-lim taħriġ xogħol. Fqegħdin ngħidu li żgħażagħ kollha ta' 16-il sena illi ma jkunux qegħdin l-iskola u ma jkollhomx ġob ħanoffrulhom it-training, ħanoffrulhom it-taħriġ.
tali mod illi jew nħajruhom jitlu lura fl-edukazzjoni, jew inkella ngħinuhom biex jisibu job li jkun